L-Arċisqof Charles Scicluna kkundanna l-iżvilupp bla rażan li qed itappan il-pajsaġġ tal-Gżejjer tagħna kif ukoll iċ-ċentri tal-lokalitajiet. Dan għamlu permezz ta' messaġġ li wassal il-ġimgħa fuq Twitter fejn l-Arċisqof poġġa ritratt ta' żvilupp li qed isir bħalissa fl-inħawi ta' Paġevil u sejjaħlu Mostru Ikraħ. Fuq din il-pjattaforma soċjali l-Arċisqof kiteb li dan il-mostru qed ikerraħ lil Malta u staqsa li ma moħħ miġnun, rajb bla qalb u bla ruħ jista' jsib isbuħija u serħan il-moħħ f'din il-kruwa. Din ma kienx l-ewwel darba li l-Arċisqof semma leħnu fuq it-tema ambjentali u l-ippjanar ta' pajjiżna fosthom fil-festa tal-Imnarja u fid-diskors tiegħu fil-konferenza l-Istat ta' Nazzjon organizzata mill-President ta' Malta George Vella x-xahar li għadda. Fl-omelija li wassal aktar kmieni din il-ġimgħa fil-ġurnata tal-Imnarja, l-Arċisqof Scicluna insista li l-eruq ma jekbrux fil-konkos dan fil-waqt illi saqsa x'sar ifisser għalina il-progress. Monsignor Arċisqof qal li rridu dejjem nirringrazzjaw lill-Alla għal dak li provdinna, inkluż il-ħolqien u l-ambjent ta' madwarna u kien hawn fejn fakkar biex nieħdu ħsieb l-ambjent. Sentejn ilu l-istess Arċisqof saħaq li l-art hija prezzjuża u li meta jsir l-ippjanar għandha tingħata priorità li titjib tal-kwalità tal-ħajja. Dan fil-waqt li insista li l-kwalità tal-ħajja żgur mhux se ssiba fil-kaxxi ta' sulfarini tal-konkrit li lanqas huma tajbin bħala gallinari għat-tiġiġ jew biex fihom jiġu magħmra il-fniek, aħseb u ara biex fihom jgħixu l-bnedmin.